Malta tinsab fost l-aqwa 10 pajjiżi minn 111 pajjiż fid-dinja bħala waħda mid-destinazzjonijiet ideali għal dawk li jridu jibqgħu għaddejjin bix-xogħol tagħhom b'mod remot il-bogħod minn pajjiżhom. Dan skont studju li ħareġ mis-sit kayak.co.uk li ħareġ ukoll kif pajjiżna huwa mal-aqwa 4 pajjiżi mill-kontinent Ewropew. Dan l-istħarriġ sar fuq 6 kategoriji li jinkludu l-ispejjeż tal-ivvjaġġar u l-aċċessibilità, prezzijiet lokali u s-servizzi tas-saħħa u s-sigurtà. Skont dan l-istudju, pajjiżna jinsab mal-aqwa fid-dinja f'dan is-settur minħabba li Malta għandha wieħed mill-ogħla numri ta' spazji ta' ċentri fejn wieħed jista' jaħdem bit-teleworking. Apparti minn hekk, pajjiżna għandu livell għoli ta' għarfien fil-lingwa Ingliża. L-istħarriġ joħroġ ukoll kif pajjiżna għandu fost l-irħas prezzijiet fosthom ta' kiri ta' karozzi. Barra minn hekk, Malta qed tikkompeti f'dan is-suq bl-iskema ta' Nomad Residence Permit li tagħti permess ta' residenza li jippermetti li persuna iżżomm l-impjieg tagħha bbażat f'pajjiż ieħor billi taħdem minn pajjiżna.